Il-kwistjoni tas-sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenekadami tmur ferm lil mill-vot f'bord tal-Awtorità tal-Ippjanar. Ikkonfermaw dan sorsi fil-Partit Nazzjonalista li saħħu li mhux tabxejn Muscat Fenekadami sfidat lil kap Nazzjonalista Bernard Grech u għażlet li tibqa' sindku tan-Naxxar kontra t-talba li għamlilha permezz tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit. Fuq kollox din komplet tixjed l-inkwiet bejn il-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista u s-sorsi tagħna kkonfermaw li għalhekk it-tnejn filgħaxija hija akkużatu b'lob partiġjan mhux ibbażat fuq fatti. L-istess sorsi qalu lil nies mis-sezzjoni kunsilliera li appoġġjaw lil Muscat Fenekadami saħħu internament illi kieku kellu jdur dawra madwaru juża l-istess kejl li prova juża mas-sindku tan-Naxxar, Bernard Grech kien ikollu ħafna iktar riżenji xitlob. Iżda minna l-oħra hemm min orok idejh b'din il-manuvra. Jidher li nies qrib Claudette Buttigieg li tikkontesta d-distrett tan-Naxxar tajx kemm orku jdejhom. Fil-fatt dawn kienu beżana li Muscat Fenekadami setet tikkunsidra l-elezzjoni ġenerali u din xi ħaġa li ma xraqux peress li fl-aħħar snin is-sindku deret iżżid il-popolarità man-Naxxarin. Għalhekk din id-daqqa li qalet mid-Dar Ċentrali niżlithom għasel. Kien l-għada li Grech talab riżenja ta' Enmeri Muscat Fenekadami li ħarġet stqarrija permezz ta' kitba fuq il-midja soċjali. Kien f'din l-istqarrija li akkużat lil kap nazzjonalista blob politiku mhux ibbażat fuq il-fatti. Quddiem it-talba ta' Grech biex tirriżenja, is-sindku tan-Naxxar spjegat li hija għandha tkompli bil-ħidma tagħha skont il-mandat li taw għan-Naxxarin li ma mandat is-sindku Naxxarija tajt li m'għandux ikun imminat bl-ebda lob politiku. Intant ċieda li ġlied fuq is-sindku tan-Naxxar kompla intensifika kien li wara l-istqarrija ta' Fenekadami, Bernard Grech ħareġ stqarrija jgħid li se jqabbad il-Kummissjoni Dixxilpina u Etika tal-Partit biex jinvestiga. Muscat Fenekadami hija waħda minn sensiela ta' kandidati jew kunsilliera li qed jiksruha minn mal-kap Bernard Grech. Apparti Fenekadami kien hemm fost bosta il-kandidata Tiffany Bella Wedge li qalet li tħoss afgata fil-partit ta' Grech u li l-istess partit ipprova jiċċensura milli titkellem fuq temi marbuta man-nisa.